It-tqaċċid tas-siġar li qed iseħħ madwar il-pajjiż qajjem tħassib f'diversi għaqdiet b'mod partikolari kif it-tlieta qed niċċelebraw Jum l-Ambjent. Fi stqarrija li għamlet Nature Trust Malta werriet tħassib serji dwar il-massakru kontinwu li qed iseħħ fuq is-siġar f'żoni rurali, fosthom l-14-il siġra taċ-ċawsli fir-Raba' Tgħawdex, is-siġra tal-Ballut taqrib il-Barrakka ta' fuq li jingħad li kienet ta' periklu għan-nies u l-ħarruba ikonika ta' Ġnien Villa Forte Ħallija. Nature Trust qalet li fid-dawl ta' rapporti li l-livelli ta' carbon dioxide fl-arja tagħna huma inkwetanti ferm, il-qtuħ ta' aktar u aktar siġar mhu qed jagħmel xejn li jkompli aggrava s-sitwazzjoni. L-NGO talbet spjegazzjoni għal qtuħ ta' dawn is-siġar kif ukoll kjarifika dwar jekk il-qtuħ sar skont il-liġi jew le. Nature Trust komplet tajt li wara l-iżvilupp kontinwu ta' bini u toroq ħalla warajh il-qerda ta' ħafna siġar, issa qed inkomplu neqirdu l-ftit li fadlilna. Nature Trust temmet tajt illi huwa ironiku li fil-waqt li l-Ministeru għall-Iżvilupp Sostenibbli, Ambjent u Kultura suppost li qed jagħmel minn kollox biex iżid is-siġar ħadd ieħor qiegħed jeqridhom. Intant fi storja li deret illum f'The Times ingħad li s'issa biss din is-sena inqalgħu kważi 500 siġra u għalkemm kelliema l-Ministeru tal-Ambjent qalu li ma' 300 minnhom se jiġu miżruha b'nadi oħra, esperti fil-qasam qalu kemm il-darba li ħafna drabi dawn is-siġar imutu fil-proċess.